Fil-kamp tal-ġustizzja in-nies qed ibatu u mhux qed issir ġustizzja magħhom kawża ta' ħafna dewmien u posponimenti ta' smigħ ta' kawżi. Dan joħroġ minn analiżi dettaljata li l-Mument għamlet ta' statistika uffiċjali fis-sit tal-Qrati tal-Ġustizzja bil-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia jgħid li dan juri kif il-Ministru Owen Bonnici qed jinħeba wara ħafna kliem sabiħ u ftaħir dwar dak li qed jiġri fil-kamp tal-ġustizzja mentri bil-provi qed jiżdied id-dewmien fil-kawżi. Fil-qorti tal-familja fejn hemm problemi mill-aktar xokkanti tul is-sena sħiħa tal-2012 imqabbel mas-sena sħiħa tal-2017 irriżulta bl-aktar mod ċar li żdied id-dewmien quddiem il-qorti tal-familja biex tkun deċiża kawża. Fl-2017 daħlu 724 kawża ġdida kontrarjament għal dak li ġara fl-2012 meta kienu daħlu 855 kawża ġdida. 6 snin ilu kienu nqataw 930 kawża fil-waqt li s-sena l-oħra inqataw 729 biss. Fil-waqt li fl-2012 kawża kienet tieħu medja ta' 525 jum biex tkun deċiża, is-sena l-oħra id-dewmien żdied għal 572 jum. Mitlub jispjega dan ix-xenarju xokkanti, Adrian Delia fisser li jidher ċar li l-Gvern mhux jieħu din il-qorti u qrati oħra bis-serjetà għaliex jirriżulta bl-aktar mod ċar li l-kawżi hawnhekk qed idumu ferm aktar. Mill-analiżi ta' il-Mument mill-11 il-qorti, tribunali u bordijiet ċivili li jiffurmaw parti bil-Qrati tal-Ġustizzja ta' Malta u Għawdex hemm 8 minnhom li fihom hemm problemi serji bil-konsegwenza li n-nies qed ibatu biex jieħdu ġustizzja f'waqta. Fil-jiem li għaddew il-Ministru Owen Bonnici ħareġ stqarrija dwar dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni fejn qal li mhux minnu li hawn dewmien fil-qtuħ ta' kawżi. Dwar dan, Adrian Delia nfasizza li l-clearance rate jiġifieri kemm ikunu deċiżi kawżi komparat ma' kemm jidħlu kawżi hemm dewmien għaliex qegħdin ikunu deċiżi inqas kawżi bil-konsegwenza li n-nies mhix tieħu ġustizzja f'waqta. Il-qorti tal-Maġistrati qorti importanti ħafna għaliex fiha hemm eluf ta' nies li qegħdin jistennew biex il-każijiet tagħhom ikunu deċiżi malajr kemm jista' jkun u mhux inħallu snin jgħaddu. Dak li jkun ibiddel ħajtu, jibni familja u mbagħad wara snin jingħata s-sentenza bil-konsegwenzi kollha li din taf iġiblu f'ħajtu f'dak il-waqt, iddikjara Adrian Delia. Fakkar kif kien il-Partit Nazzjonalista li biddel is-sistema ħalli l-Prim Mħallef ikollu aktar maġistrati biex ikun jista' jqassam aktar ix-xogħol importanti li dawn jagħmlu u bekk ukoll ikun hemm aktar maġistrati biex l-inkjesti li hemm dwar l-uffiċjali għolja tal-Gvern jitlestew aktar malajr. Is-sistema fil-preżent il il-maġistrati wettqu dawn l-inkjesti kontra l-ogħla uffiċjali tal-Gvern waqt li jkomplu jerqu fix-xogħol tagħhom li jisimgħu u jiddeċiedu kawżi oħra wkoll.